Bisem tal-Missir, tal-Iben, tal-Spiritu Santu. Amen. Mġġiet mulej ninsabu hawnhekk qudiemek fir-realtà sħiħa tagħna. Ħafna drabi ninsabu qudiemek kultant b'ħafna biża' minħabba l-fraġilità tagħna. Fraġilità li kultant beżżana u dejjaqna u ġelna nistħu. U minkejja li nafu li inti Alla ħanin, anke l-maħfra tagħna kultant mhix biżżejjed. U allura maħniex konvinti. Għalhekk nitolbuk mulej li tkompli smiss ħajjitna fuq dan il-livell. Ħallina mulej narfuk, anzi narfu t-tannieqa tiegħek ta' mħabba. Illi hija tannieqa tant qawwija illi tfejjaqna, titrasformana. Amen. Mela tikollok Vanġelu sħiħ u jkollok 30 biss. Diffiċli tagħżel xi ħaġa biex taxxaqa din is-sena matul il-liturġija l-aħħar 3 teħdud ta' qabel ħadd li għadda. Konna qed nisimgħu mill-Vanġelu ta' San Ġwan u l-iktar stejjer importanti naf bħat Samaritana, bħal Lama, kienu ġiġa hemmhekk u ġiġa minnix li għamilnihom xi naqra spjegajthom minn kien hawn għall-qudiesa. Allura kien diffiċli ħafna insib dan kien 3 nagħżel 3. U fl-aħħar iddeċidejt li mmur għal dan it-test partikolari tal-lum. Minħabba li ħafna minna, ħafna min-nies, ħafna mill-mentalità Maltija partikolarment, jew fejn hemm ir-reliġjon Kattolika ħafna qawwija, jinteressana fir-reliġjon tagħna ħafna drabi hu li x'għandna nagħmlu, x'mhux suppost nagħmlu, noqogħdu attenti li ma nagħmluhomx. Allura tmur il-qudies, importanti, jien naf tgħid xi talb matul il-ġurnati jew kultant, tobdi l-kmandamenti, ma tisraqx, ma tidajx, ma toqtolx. Tagħmel hekk u tkun nisrani. Ħafna drabi dik kienet il-mentalità għal ftit żmien sew. Semmek kienet tasal u għal ħafna nies, forsi kbar ukoll fl-età, dik biss, hekk biss tfisser, xi tfisser tkun nisrani. Tagħmel dawn l-affarijiet u biżżejjed. It-test illi għażilt illum jitlob xi ħaġa ħafna jew joħodna x'imkien ieħor nerġa' ngħid l-istess ħaġa bħal biera. U wieħed li qala ħafna problemi fil-bidu tal-Knisja. Dan huwa t-testa l-adultera. Din il-mara illi nqabdet fil-fatt. Imma l-istudjużi tgħidli allura x'għażiltu. L-istudjużi jgħidu, anzi huma ċerti llum, illi mhuwiex ta' Ġwanni dat-test. Ma kitbux Ġwanni. Għandu l-istil kompletament differenti u meta tara stil differenti mal-ewwel min jistudja mal-ewwel jinduna jgħid dan kittieb ieħor. Miktub sabiħ ħafna, l-istorja miktuba bil-Grik sabiħ ħafna u minħabba fek il-maġġoranza tal-Biblisti jgħidu illi kien fil-Vanġelu ta' Luqa. Allura kif sapruħu fil-Vanġelu ta' San Ġwan? Ftit snin wara il-Knisja, t-tieni seklu, kellhom problema kbira dwar din l-istorja, dwar dan it-test. Minħabba kif ħanaraw, minħabba l-mod ta' kif ilu ppreżentat, mela din tiġi din l-adultera u Ġesu jgħidilha jien ma nikkundannakx. Ma tarax, qabduh u neħħew. Tista' jkun tippreżenta xi ħaġa bħal din. U minħabba fekk kien imneħħi mill-Vanġeli u mill-qari tal-ħdud fil-Knisja, eċetera, għal ftit żmien sew, għal ftit snin sew. Imbagħad mid-dera meta daħluh poġġewh fil-Vanġelu ta' Ġwanni għal xi raġuni u sapriħu hawnhekk.
tafuh. Imma bħal bieraħ taqrah u tmur għal ċerta kliem jagħmel ftit differenza sew. Allura ħanaqrah mhux twil, ħanaqrah dan it-test ukoll. Ġesu tela lejn l-orja taż-żebbuġ. Imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju. U l-poplu kollu ġie ħdejh u qad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu Mgħallem. Din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnalna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli ikollhom fuq rix jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Billi dawk baqgħu jistaqsuh, qam dritt u qalilhom min fostkom u bla dnub jitfalaqu l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħuh jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor, ibda mixjuh. U Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Qam dritt u qalilha dawk fejnhom mara? Ħadd minnhom akkundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Mela anqas jien ma nikkundannak, qalilha Ġesu. Mur. U millum il-qudiem tidnibx iżjed. Dan huwa r-Rabbi li qiegħed jgħallem. Meta tisimgħu fil-Vanġelu joqgħod bil-qiegħda, tfisser se jgħallem ta' Rabbi illi kien. Imma dan kien Rabbi mingħajr dottorat. Ma kienx imur skola. Imma kien jissejja u kien jsejħulu Rabbi. Din importanti issa ngħidilkom għala. U waqt li kien qiegħed jgħallem hemmhekk fit-tempju, qiegħed jgħallem hemm in-nies miġbura u jġibulu din il-mara. Saqsu min ġaba. Għandna l-kittieba u l-Fariżej. Ħanipprovaw nifhmu. Il-Lut mhumiex bħalna, anke l-Musulmani, mhumiex bħalna xi ġifieri. Aħna meta ngħidu jien nappartjeni għall-Knisja Kattolika, qed nifhmu din hija l-Knisja tagħna u għandna idejat illi jaqblu tmur il-Vatikan, tmur l-Afrika, tmur l-Asja, tmur l-Amerika. Tara l-istess qudiesa b'lingwa differenti, bl-istess affarijiet, bl-istess tagħlim, jibqa' kollox l-istess. Int fejn inti tħossok parti minn din ir-realtà. Din tappartieni għall-Knisja tagħna. Aħna nitkellmu issa fuq dawn il-Lut. Il-Lut kellhom ħafna setturi ta' nies, b'teoloġija tagħlim kompletament differenti minn xulxin. Ma kienu jaqblu xejn anke fit-tagħlim ta' min hu Alla, ta' kif ħalaq, ta' x'jiġri wara l-mewt. Kollha ma jaqblux bejniethom. Qed nitkellmu dwar il-kittieba, qed nitkellmu dwar dawn il-Fariżej li kienu għadhom fil-bidu dak iż-żmien u kienu popolari ħafna, is-Saduċej, kien hemm l-Esseni, huma kollha differenti bi skopijiet partikolari. Jien naf min jgħid dawk il-Esseni biex kienu sinjuri ħafna u jgħidu le aħna sinjuri dija l-barka ta' Alla fuqna, aħna Alla u għalhom hemm xejn wara din il-ħajja, din il-ħajja biss teżisti. Kellhom ħafna dejjat bħal dawn. Mela hawn għandna l-Iskribi u l-Fariżej illi l-Iskribi l-kittieba xogħolhom kienu illi jikdbu, jagħmlu kopji, jikdbu u jinterpretaw l-Iskrittura. Imma tant kienet qawwija l-interpretazzjoni tagħhom, tant kienet importanti, tant kienet b'saħħitha, illi kultant l-interpretazzjoni ta' xi ħadd mill-iskriba kienet iktar importanti
mill-iskrittura nnifisha. Daqshekk kellhom awtorità. Jekk jien ngħid din tfisser hekk, x'ngħid jien xi tfisser hija aktar importanti minn xemm miktub fl-iskrittura. Dawn kienu l-iskribi. Imbagħad kien hemm il-Fariżej li ġieli smajtuni nsemmihom ħafna, jsemmew ħafna anzi fil-Vanġeli, li daw xogħolhom kienu jimbuttaw il-liġi. Il-liġi kienet importantissima għalihom. Kienu jobdu il-liġi bir-reqqa kollha b'ħafna dettall. Kienu jqogħdu attenti immens. Kienu jissejħu il-peruxin. Il-kelma peruxin, xi ħadd tgħidlu kemm perfezzjonista. Aħna llum hekk ngħidu perfezzjonista. U kienu jgħajruhom dil-kelma peruxin. Imma ma kienu jgħodu gost biha. Għaliex? Għax kuntenti li huma kienu perfetti fil-liġi. Allura kienet tonorhom dan il-laqam illi kienu jissejħu biha. U kienu ħafna ammirati. Tamirhom għaliex jagħmlu sforz kbir. U dawn għall-inqas qegħdin jobdu l-liġi kif hemm. Tiftakru tisibgħu dejjem tismgħuni ngħid. Fi żmien Ġesu kien hemm 613 il-kmandament. Mhux l-10, għalikom il-10. 613. U dawn jafuhom kollha, jafuhom sew bl-amment u jobduhom b'ħafna reqqa. Allura kienu jiġu ammirati minħabba fek, minħabba din il-kwalità. Ma tindunaw li fil-Vanġeli kollha dawn it-tnejn dejjem kellhom problema kbira ma' Ġesu. It-tnejn li huma dejjem jaraw kif ħajonżbuh lil Ġesu. Għaliex? L-iskribi għaliex kienu urtati illi kien jgħallem mingħajr ma mar jistudja. U kell jinterpreta l-iskrittura u kien jinterpreta l-iskrittura b'mod differenti ħafna minn dak illi jinterpretawhom huma. Allura kienet taħraqhom dil-biċċar. U l-Fariżej għax Ġesu ma kienx jobdi l-liġi. Tal-liġijiet importanti għalihom kważi jirridikolhom Ġesu b'ħafna modi, partikolarment dejjem tkun il-liġi tas-Sibt. Għax dik hija l-ikbar liġi li teżisti. Smajtuni ngħid, naħseb kemm darba hija l-liġi li Alla obda. Allura hija importanti. Jekk jobdi Alla l-liġi ma tobdihiex inti, jekk Alla ħalaq f'6 ijiem u fis-7 jum straħ. Allura int għandek tagħmel l-istess. U din kienet marbuta ma' din liġi, kien hemm ħafna liġijiet. Ħafna spjegazzjoni x'tista' jew ma tistax tagħmel. U din kienet turtom ħafna lill-Fariżej għax Ġesu kien ifejja s-Sibt bla problema. Kien jagħmel dak li mhux suppost. Jaqtaw iżbulu, jieklu, daw kollu ma setawx jagħmluh. Fuq dan il-livell. Allura dawn dejjem kienu jippruvaw jaqbduh fuq xi żball. Jaqbduh b'xi mod li jagħmel xi ħaġa u jkollhom fuqix jixluh. Dawn ma kienu jaħmluh xejn, bl-ebda mod ma kienu jaħmluh. Allora llum biex jagħmlu dan f'din l-istorja biex jagħmlu dan użaw persuna tfajla bla isem. Tfajla bla isem. Mhix importanti di tfajla. Mhu importanti xejn. Imma inqabdet fl-adulterju, allura m'hemmx ċans li taħrab b'xi skuża, għax di badnija fil-fatt. Fil-fatt. Fejn ir-raġel? Ġek, badnija fil-fatt. Kien hemm xi ħadd. Ovvja, adulterju qed insemmu. Dejjem tolqotni b'dan il-mod. U tfajliet bħal dawn kienu jiġu mħaġġra. Fil-liġi hemm miktub illi fl-ewwel sena bħalma kienet il-Madonna qabel meta saret tqila qabel ma marret toqgħod ma' żewġha. Fl-ewwel sena jekk tinqabad f'adulterju tiġi mħaġġra. Wara joqtluha ħafna drabi kienet tkun tagħliq il-mara. So, jekk qed jgħid li din il-liġi Mose qalilna li nisa bħal dawn,
sorry, tifla bħalli, din kella bejn 12 u ġurnata u iktar 14-15. Daqshekk żgħira. Daqshekk żgħira, tifla. Allura, din it-tifla miskina qabdet b'dan il-mod, daw ma jinteressom xejn, jinteressom biss li jistgħu jużawha ħalli jaqbdu lil Ġesu f'xi ħaġa. U allura jaħdula. Jumiljawha fuq dan il-livell, ħaduha fit-tempju, ħaduha quddiem kulħadd, Ġesu kien qed jgħallem hemm. Mhux hekk? Ġifieri hemm umiljazzjoni kbira. X'inhi d-diffikultà li Ġesu jgħid iva jew le? Jgħid iva kienet tkun ħażin u jgħid le kien ikun ħażin. Għaliex? Għaliex ir-risposta kienet tkun l-istess? Ma nafx tafux, ħadd ma kellu s-seta joqtol. Ma kellhomx is-seta illi joqtlu. Biex jaslu biex iħaġru xi ħadd, kienu jridu jġibu permess, morru l-assa u jġibu permess. Kienu jmorru għand ir-Rumani biex jieħdu permess, ħalli jgħidulhom isma' diqbadni hekk, eċetera, il-liġi tagħna tajtek tuna permess u noqtluha. Jekk Ġesu kellu jgħidulhom ħaġruha, dan qed imur kontra l-liġi Rumana qed jgħidilhom ħaġruha bla permess speċi, kien jidħol fi problema. Jekk jgħid le, imur kontra l-liġi ta' Mosè u jakkużawh illi hu mhux qed jobdi l-liġi ta' Mosè. U allura Ġesu ma jgħid xejn. Jinżel kokka u jikteb fl-art. Ħafna interpretaw, ħafna qaddisin, ħafna kittieba, anka Santi Padri fil-bidu net l-ewwel 7 sekli. Interpretaw x'għamel Ġesu jikteb, x'niżel jikteb jagħmel. Interpretawha b'ħafna modi differenti. Min qalu li qed jikteb dnubiethom, min qal li għamilha biex jevithom, min qal qed jikteb fuq il-ġebel b'sibgħu kif għamel Alla fil-liġi. So, dik żbaljata. Mhux fit-trab kien qed jikteb. Ma nafx għal xiex, ċerta affarijiet bħal daw, translation wara translation, studju wara studju, u nibqgħu nirrepetu l-istess żbalji. Kien qed jikteb fl-art. Fit-tempju m'hemmx trab. M'hemmx ramel. Fit-tempju qegħdin fit-tempju. Qed jikteb b'sebgħu fuq l-art. Jiena toġobni l-interpretazzjoni li kieku ngħid kien qiegħed jikteb liġi ġdida. Il-liġi ta' Mosè inkitbet fuq il-tablizza u f'tajdilhom. F'Avel b'sebgħu, fuq il-ġebel b'sebgħu. Dan kien qed jikteb il-liġi l-ġdida li hija liġi tal-imħabba. Il-liġi li jemmen fiha Ġesu. Issikawh bqgħu jissikawh, iqum u jgħidilhom il-famuża sentenza, OK, mela le, min m'għandux nub. Jitfa' l-ewwel ġebla. Kif tgħaddilek minn moħħok, tirrispondi hekk. Jien dejjem hekk ngħid, meta naqra. Kif tgħaddilek minn moħħok, tirrispondi fuq dan il-livell. Wow, qed nitkellmu fuq xaqbatajr fuq ċerta erf ta' vera, erf ta' vera. Qed jgħidilhom din żbaljat. Mhux qed jiskużah, din żbaljat. Imma min ma żbaljax? Għaliex id-dnub tas-sess huwa akbar mir-rabja li għandek fik? U akbar mill-problemi li qlajt lil ħadd ieħor fil-ħajja. Ikbar minn tant u tant realtajiet li jeżistu fil-qalb tagħna. Mill-ħsara li kultant nagħmlu lil xulxin. Id-diskors li aħna ngħidu u noqtlu lil xulxin bil-kelma. Għaliex is-sess huwa ikbar. Di baqgħet għaddejja waħda għaddejja sallum, sallum. Mhux naġrajt mhux qed jiskużaha,
Imma qed jgħidilna li aħna wkoll ninsabu fl-istess ilma, ġifieri jekk hemm xi ħadd li jista' għandu mnejn jiġi mħaġġar huwa jien, huwa int ukoll. Għaliex il-koll kemm aħna bnibna kull wieħed u waħda minna. U niżel jerġa' jikteb. U kulħadd telaq. Ibda mixjuħ, taġobni kif frażi. Ibda mixjuħ. Kulħadd telaq. Ibda mixjuħ. L-awtur iħalli il-mara weħida ma' Ġesu. Iħalli il-mara weħida ma' Ġesu, Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Spjegali di. Jekk baqa' u i. Jiġifieri fin-nofs. X'hekk. Jekk baqgħu huma biss il-mara u Ġesu. X'jiġifieri li l-mara qiegħda fin-nofs. Jekk weħeda miegħu kif tista' tkun fin-nofs? Dan huwa l-mod intelligenti kif l-ġeografu u l-kittieb jiwaslulna punti importanti. Għaliex għax qed jgħid hawnhekk qed jgħidilna illi kull wieħed u waħda minna għal Alla aħna importanti ħafna. Għalih aħna fiċ-ċentru. Għal Alla kull wieħed u waħda minnkom intom daqshekk importanti u speċjali illi intom għalih dejjem intom fiċ-ċentru. U Ġesu jagħmilha tal-baħnan b'xi mod u jgħidilha fejnhom? Fejnhom l-oħrajn? Ħadd ma kkundannak? Anqas jien. Istra. Vera. U biss se tikkundanna, mhux hekk. Min m'għandux dnub jitfala l-ewwel l-uniku wieħed li seta' jikkundannaha kien Ġesu. U Ġesu jgħidilha jien ma nikkundannakx. Wow. Jien naf. Dil-mara, dit-tifla. Forsi hemm ċirkustanzi differenti, aħna manka l-qorti toqtol tfisser daħħal sikina f'xi ħadd. Imma jista' jkun żball, jista' jkun jien naf kombinazzjoni l-qattu, jista' jkun brabja, jista' jkun premeditat, kemm ċirkustanzi u mbagħad tiswa x'għamel qabel l-ieħor u hemm ċirkustanzi differenti. Jiena forsi di żewġuha li wieħed xieħ. Li kien armel u qabdu żewġuha biex jirranġaw dit-tifla. Jew kienet abbużata, jien naf jew kienet fis-sens li msawta, jien naf, ma nafx. Hemm ħafna ċirkustanzi oħra li tpoġġi din il-mara fuq ċirkustanza oħra differenti. U allura Alla jħares lejn ir-realtà sħiħa tal-ħajja tagħna. Imma din il-mara jgħidilha jien ma nikkundannakx. Dan huwa ċ-ċentru tal-rakkont. Dan huwa l-qofol tar-rakkont. Kważi tajt, ejja fuq ftit. Istra, xi tfisser? Ma jikkundannax lill-adultera? Edha hemm fil-Vanġeli tagħna. Għaliex dal-aġeb kollu li aħna nagħmlu, li aħna milna bħala knisja fuq kull nitfa ta' dnub u fuq nitfa ta' djufija. Kemm nies poġġejna b'toqol esaġerat propju minħabba id-dnubiet tagħna. Forsi tgħiduli m'hemmx regoli, hemm ir-regoli hu. Tarat mur Fariżej wara, għawda morru la Fariżej. M'hemmx regoli, hemm ir-regoli. La tagħmilx adulterju, is-sitt kmandament. Jekk tfisser la tiżnix. Ma tfissirx tara naqra xar pornografija fuq l-internet. La tiżnix tfisser biss teqlibx il-mara. Full stop. U aħna ġibidnija u minnija ħafna modi diversi. Daqshekk tfisser dik. Ma dak mandament qiegħed hemm. M'hemmx regoli. Le.
m'hemmx regoli għal Ġesu. Il-fidi tagħna mhijiex mibnija fuq regoli, imma fuq relazzjoni. U din tagħmel differenza kbira. Ma nafx meta ħasar nifhmuha. Il-fidi tagħna mibnija fuq ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla u mhux fuq x'għamilt. U mhux fuq x'm'għamilx. Mhux fuq suppost nkun Kattoliku tajjeb għax mort il-Knisja u saħħant il-bank, allura ħadd ma jista' jgħidli xejn. Mhux kwistjoni ta' ma għamilt ebda dnub ma qtilt il-ħadd jien. Mhux fuq kwestjoni hekk, imma fuq kwestjoni ta' x'relazzjoni għandi jien ma' Alla. Fejn ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla? Din hija l-fidi tagħna. Kemm sandumu biex nifhmuha. Il-fidi tagħna hija mixja. Il-liġijiet u l-komandamenti huma biss 7 jippuntaw lejn id-direzzjoni. Il-liġijiet mhumiex il-kollox tal-fidi. Mhumiex il-kollox tal-fidi kif għamilnihom aħna. Jekk allura tiżbalja xi tfisser. Jekk inti timxi fid-direzzjoni opposta, ma tasalx fil-post fejn trid tmur, mhux hekk. Jekk inti kellek toħroġ mill-bieb u titla' l fuq. U minflok tlajt il fuq, mort direzzjoni żbaljata, opposta. Tieħu dan misfel. Probabbli ddur ma' di triq u ma' triq l-oħra, ddur dawra, tinżel nigret, titla' minn hawn fuq, terġa' tiġi hawnhekk u mbagħad tasal. X'jiġri? Tieħu triq itwal. Dak huwa l-iżball, id-dnub. Id-dnub triq itwal biex tasal. Dak kollox. Dan huwa d-dnub tagħna. Programm, jiena mhux darba sirt nuża il-Google Maps jew kassa dal-aħħar il-Waze. Kif spiss jiġrili, qed insuq u kultant ma jkunx ċari t-toroq, ikun hemm Y junction u nieħu l-oħra. Ups, kif nieħu t-triq żbaljata, l-app idawwar li utini triq oħra, malajr jaddini minn x'imkien ieħor u nerġa' nasal. Forsi nieħu triq itwal, imma nasal. Imma mekk jiġri fl-iżball, inti titlaq minn din id-direzzjoni illi tkun ħadd. Mhux hekk tallimna ma. Għalina tallimna li meta tidneb għamilt xi ħaġa kbira, Alla telqek. Weġġajt lil Alla, kemm kien jgħidu ndaħħalna xewka oħra, tiftakru dak li. X'redikulaġġni ta' teoloġija, ta' tagħlim. Redikulaġġni ta' tagħlim. Mhux hekk tallimna anzi mbagħad biex tiġi lura għandek lista sħiħa x'tagħmel. Mela tittinduna bid-dnub u mbagħad tittindem, u mbagħad twiegħed li ma terġax, u mbagħad tmur u mbagħad tagħmel penitenza. Imma fil-Vanġelu m'hemm xejn minn dak. Xejn. Fil-Vanġelu m'hemm xejn fuq dan, assolutament. Hemm miktub jien nidneb, Alla jaħfirli u jien ninbidel. Hekk miktub. Meta għatta darba fuq għattilkom forsi ġiġale, darba fuq il-television. Xi ħadd ċempel l-isqof Pawlu miskin u Pawlu ma nafx sema x'qalulu u ċempilli biex jara x'għadd. Ekku, f'teoloġija Dominikana di ma tidħolx. San Tomas ma jgħidx hekk, jgħid il-maqlub, jgħid dak li nitalmu s-soltu. San Tomas ma jaċċettajiex għala teoloġija Franġiskana. Iva, tmur għal dak li għadni kemm qed ngħid jiena. Jien l-ewwel niltaqa' ma' Alla u ma tiltaqa' ma' Alla bil-maħfra tiegħu bil-imħabba tiegħu imbagħad nikkonverti. Il-kelma li hemm li aħna introduċuha dnub, ħata bl-Ebrajk, din il-kelma dnub is-sens tagħha hu li int ma jirnexxilekx timmira
tajjeb. Dek tfisser il-kelma dnub. Ma jirnexxilekx timmira tajjeb. Ma tolqotx it-target. Indek vleġġa. U l-Ingliż id-dnub jisejjaħ shortcoming. Għasmajtu għale? Short, ma tasalx sat-target, it comes short. Taqa qabel ma tasal fit-target. That is the right translation tal-kelma dnub bl-Ebrajk. Kellek tkun ajkla u int kuntenta tkun tiġiġa. Ek. Jasek. Kont ngħid stejjer fil-bidu net hawnhekk fuq dak, kont qed nidjak kont ngħid ftit stejjer. Xi martes ma ftakarx l-istejjer li kont ngħid żgur. Kienet hawnhekk u kont u niftakar ngħid din l-istorja ta' kien hemm bidwi li tella fuq il-muntanja u sab bajda u ħada u ħassada sħuna u tiċċaqla, allura poġġija hemm mal-roqqa tat-tiġiġ, tefaħħejla hemmhekk, bajda daqsix ma' bajt żgħir tat-tiġiġa u faqset u kibret. U dini l-ajkla żgħira iglit. Bdiet tgħix bħat-tiġiġ u mat-tiġiġ. Għadha żgħira timxi magħhom taqbes bħalhom, u tikol l-ikel bħalma jiklu huma, tikol iż-żerrija l-affarijiet żgħar li kienu jituha. Ġieli kienet tħares il fuq u kienet tara xi ajkla l fuq bil-bogħod għaddejja. Kienet tgħid kemm nixtieq inkun bħal dik, intir hemm il fuq. Imma jien tiġiġa. U baqgħet u mietet ta' tiġiġa. Dan tfisser titlef il-mira, it-target, ma tasalx fit-target. Fuq dan il-livell. Id-dnub mhuwiex tikser il-liġi, imma ma twettaqx il-ħolma illi ġejt maħluq jew maħluqa għaliha. Alla jridek tgħix fuq livell vera sabiħ. Alla jridek tkun kuntent. U inti tażel toroq illi jġibuk żibel. U l-kuntentizza ma tilħaqha ħaqqat. Ħansemilkom, ħanispiċċa b'storja żgħira oħra tafuha, mhux ħan naqra, sempliċement ħan semmija tafuha żgur. Luqa kapitlu 10. Il-pubblikan qasir irid jara l-Ġesu. Nikodem. Irid jara l-Ġesu. U kulħadd qatt qudiemu u ma setax jara. Allura x'għamel? Tara fuq is-siġra. Ġesu raħ u qallu inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li niġi f'darek. Sabiħa dik espressjoni, għalina ma tfisser xejn, imma dik tfisser ħafna bl-Ebrajk. Niġi f'darek. U dak qabes niżel u fit-triq u sejjer lejn daru. Ħarbat il-futur tiegħu. Ħarbat il-futur tiegħu jgħidlu jekk sraqt lil xi ħadd inroddilu 4 darbit iktar. U l-flus li jibqa' nofshom intihom il-fqar. Ibiddel kollox. U Ġesu jgħid f'din id-dar daħlet is-salvazzjoni. Ġesu ma talbu xejn. Mhux vera? Ma qallux x'tagħmel ma tagħmilx. Ġesu, kull ma qallu huwa neħtieġli niġi noqgħod f'darek. Immaġinaw kieku sar kollox bil-maqlub. Xiġifieri. Immaġinaw li Ġesu jsejjaħlu u jgħidlu jekk tagħti nofs ġidek il-fqar u jekk sraqt lil xi ħadd tbatti jomru għal 4 darbiet oħra, jien niġi għandek. Jiena nassigurak li Zakkew ma kienx jinżel minn fuq is-siġra. Mhux hekk? Il-maħfra tiġi qabel il-bidla, l-ewwel Alla jaħfirlek, imbagħad int tbiddel qalbek, dejjem hija hekk. Ma nibqgħux inpoġġu il-karrettun quddiem iż-żiemel, kemm ħobb ngħidu,
Meta tpoġġi l-karettu u dimizzi, l-ewwel iż-żiemel imbagħad il-karettu, l-ewwel il-maħfra minn naħa ta' Alla, imbagħad il-bidla, mhux l-ewwel tbidda l-high-tech twiet li ma tarġax. Xi darba wiet li ma rġajtx u ma rġajtx. Jien għandi 65 u dejjem rġajt. In-nies tieħu gost meta jiġi erru u jgħiduli, Father, jien dejjem l-istess. Jien ngħidulhom, tibda l-wieħed kull ġimgħa. Ovvja, din hija d-difija tiegħek, din hija r-realtà tiegħek, inti magħmulek propju din ir-realtà tad-difija hija tiegħek partikolari. Riskju jibda jagħmel hekk Alla? Li l-ewwel jaħfer? Kemm il-darba jien nipprietka kif nipprietka tafuni, ħafna minnkom tismgħuni kull jum jew kull darba. U jgħiduli, Father, int kif tipprietka vera riskjuż. Għax in-nies jgħidu mela nagħmel li żik irrid. Għamel li żik trid. Jekk tkun kuntent tagħmilhom. Min naf li ma tkunx kuntent. Imma Father, min tisimgħu iż-żgħar jgħidu mela aħna mhux xorta. Hemm riskju? Żgur li hemm riskju. M'għandix dubju, hemm riskju. Mhux forsi, żgur, hemm riskju. Imma Alla lest li jirriskja dan għal ħajtek. Lest li jirriskja. Jek tibda taħseb fuq dak li għadni kemm qed kif jiġi preżentat, tibda tgħid qisu dan Vanġelu ġdid. Mhux il-mod ta' kif is-soltu nisimgħu jew naqrah. Imma dejjem kien hemm aħna qrajnieh differenti. L-aħbar tajba għamilni aħbar ħażina. Ħafna drabi. L-ewwel tinbidel, mela xi jissallab jagħmel. Jekk irid tinbidel jien l-ewwel. Il-problema jien u tisolvija jien, mhux ħajsolvija hu. Mela xi li aħbar tajba di. Mi aħbar tajba xejn. Alla qed jgħid jew San Pawlu jħobb jużaq. Din hija l-grazzja ta' Alla għalik. Ma l-grazzja għamilnilha prezz. Taf li tfisser grazzja? Gratis. Bil-Grik il-kelma grazzja hija gratis. Ġieli tixtri xi ħaġa, ikun hemm biċċa ekstra jgħidlek dik gratis, ikun miktub bil-Grik tkun miktub dik bil-Grik, gratis. B'xejn. Hawn għamilnilha prezz. Jekk għamilnilha prezz, allura mi grazzja xejn. Fottejnija bi kliem ieħor. Il-Knisja hi mimlija midimba u mhux ġusti. Hawn xi ħadd ġusta hawnhekk? Hawn xi ħadd perfetta hawnhekk? Hawn xi ħadd jidħol mal-peruxin il-Farizej li huma eżatti f'kollox. Il-Knisja hija mimlija midimbin u mhux ġusti. U din mhijiex problema għal Alla. Ħanispiċċja bi kwotazzjoni ta' Papa Benedettu. Naħseb ma tantx nikkwota ħin. Ftit li xejn qatt kwotajt il-Papa Benedettu. Ma darba Papa Benedettu kien laqtetni ħafna. Kien qiegħed fil-World Youth Day ma' żgħażagħ u l-żgħażagħ qalilhom hekk. Xi wħud minnkom toħolmu bi knisja perfetta. Illi knisja li ma tiżbaljax, bla dnub u qaddisa. Jien, għallhom il-Papa, jien ma nafx kif tkun fi knisja bħal din għax jien midneb. Sabiħa, vera sabiħa. Ma nafx kif tkun fi knisja bħal din għax kieku jien ma nagħmilx parti minnha, qed jgħid. Għax jien midneb. Ma dan hu l-Vanġelu. Ġesu lil min għamel kap tal-Knisja. Mit-12 l-iktar wieħed li kien jaxxaqa. Dak li kien jaxxaqa, il-ħin kollu jaxxaqa. Tafu li jsejjaħ Pietru għal xiex. Pietru ma jsejjaħx biex fuq dil-blata nibni l-Knisja tiegħi. Le, jissejjaħ Pietru għax kellu rasibsa. Għax kien rasibsa tal-ġebel. U kienu jajruħ Pietru. Don't take my word, marru fitxu. Għabdu Vanġelu minnhom. U li mu.
U ċċekkjaw kull darba li jidħol Pietru. Pietru ismu? X'ismu Pietru? Xmon. Hemm drabi fejn jissejjaħ xmun biss u Ġesu dejjem sejjaħlu xmun. Hemm drabi fejn iġaħġaħa mhux ħażin u jissejjaħ xmun Pietru. U hemm drabi fejn ħafna drabi fejn jissejjaħ biss Pietru. Meta jissejjaħ Pietru jaxxa. Kull darba. Lil dan Pietru jagħmlu kap tal-Knisja. Għandek problema? Għandek problema int bid-nub tiegħek quddiem dak li ġara hemm fuq u l-mod kif jiġġudika dak? Għada se nitkellmu fuq hekk. Għada li se nitkellmu huwa se nieħdu id-diskors ta' Ġesu u Pilatu. Huwa diskors qatt ma nippritkaw iġi l-ġimgħa kbira issa sa tagħmel xi eloġġju fuq il-predikazzjoni tat it-tul kollu. Għada sa mmissu għax qed fl-aħħar inqas induqu minn San Ġwan propju dan id-diskors partikolari li jinsab f'San Ġwan biss. Twil mhux ħażin ma' Pilatu. U tindunaw il-mod kif Ġwanni l-Evanġelista jippreżenta l-Ġesu. He is in charge. He is always in charge. Ma dik naraw għada. God bless. Good night.